Meta kien qed iwieġeb għall-interpellanza parlamentari, il-Ministru responsabbli mill-Intern, Byron Camilleri, informa lil kamra li ġie solvut nuqqas li kien hemm fil-ftehim kollettiv għall-Korp tal-Pulizija li kaġun tiegħu il-kuntistabbli ta' riserva tal-Pulizija ma kinux ġew kopruti. Il-Ministru Camilleri fakkar li l-ftehim kollettiv ġab miegħu titjib fil-pagi kif ukoll fil-kundizzjonijiet u drittijiet tal-Pulizija. Madankollu bħalma jiġri meta jkun hemm xi ħaġa li ssir l-ewwel darba, jista' jkun hemm sezzjonijiet li wara jirriżulta li ma jkunux ġew koperti. Filwaqt li għamilha ċara li din l-iżvista ma kienet tortaħat, il-Ministru qal li l-partijiet kollha involuti urew irrieda li dan in-nuqqas jiġi indirizzat. Għalhekk biftehim mal-unions kollha instabet soluzzjoni biex il-kuntistabbli ta' riserva tal-Pulizija jibdew jieħdu l-allowances dovuti. Dawk li laħqu rtiraw bleta se jkunu qed jieħduhom ukoll. Il-kapitlu fil-konfront ta' Reserve Police Constables ikun magħluq naħseb suċċess u b'mod pożittiv għaliex kollha kemm huma jkunu qegħdin igawdu minn dan il-ftehim li ntlaħaq bejn naħa tal-Gvern u anke l-unions.